Il-programm Consul on the Move tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ għamel 62 żjara f'temp ta' 4 snin. Dan il-programm li jiġi provdut fl-Awstralja, fil-Kanada, fl-Istati Uniti, fir-Renju Unit u fin-New Zealand jipprovdi s-servizzi konsulari min-naħa tal-Gvern Malti lil dawk kollha li jeħtieġuhom mingħajr ma dak li jkun ikollu għalfejn joqgħod jivvjaġġa fil-bogħod. B'hekk jitnaqqas l-iskareġġ ta' dawk li jkollhom bżonn dawn is-servizzi li minflok joqogħdu jmorru fl-ambaxxata jew fil-konsulat li f'pajjiżi kbar spiss ma jkunux qrib ta' fejn ikunu joqogħdu, is-servizzi konsulari imorru għandhom. L-istati li fihom jiġu offruti dawn is-servizzi intanslu bi ħsieb strateġiku kif jispjega d-direttur għas-servizzi konsulari u l-Maltin ta' barra John Buttigieg. Dawn il-5 postijiet huma l-aktar postijiet fejn hemm Maltin li jgħixu fihom, Maltin li ddeċidew matul iż-żmien li emigraw u l-popolazzjoni tagħhom hija waħda mdaqsa ħafna f'dawn il-postijiet. Is-servizz ta' Consul on the Move beda fl-2016 bħala proġett pilota għal sentejn. Madankollu il-Kabinet kien approva li dan isir programm sħiħ wara l-ewwel sena wara r-rispons tajjeb li kien hemm il-Maltin li jgħixu lil hinn minn xtutna u minn qrabathom. Skont l-aħħar statistika disponibbli, is-servizz konsulari kienu jipprovduti lil hinn mill-ambaxxata fit-62 żjara li saru bejn l-2016 u l-2020. L-aktar li saru żjarat kien fl-2018 b'20 żjara, filwaqt li fl-2020 kawża tal-pandemija saru biss 2 żjarat ta' dan it-tip. F'dawn iż-żjarat ġew offruti servizzi differenti fosthom applikazzjonijiet tal-passaporti jew għal tiġdid li huwa s-servizz l-aktar popolari, applikazzjonijiet ta' ċittadinanza Maltija u reġistrazzjonijiet ta' ċertifikati ta' twelid mewt u żwieġ. Servi bħala punt ta' inkontru bejn iż-żewġ naħat fejn il-konslu mhux biss jagħtihom is-servizz imma jieħu l-okkażjoni biex jiltaqa' magħhom, biex jismagħhom u jieħu nota wkoll ta' dak li huma jgħidulu fir-rigward tas-sitwazzjonijiet soċjali, kulturali. Is-servizz qiegħed ikompli jitjieb hekk kif issa inxtara apparat aktar avvanzat u sigur li jagħmel aktar faċli għall-uffiċjali biex jagħmlu dawn iż-żjarat. Buttigieg spjegalna kif qabel l-apparat separat li kien jintuża kien jiżem mal-14 kilo u kienet joħloq sfidi anke mal-linji tal-ajru minħabba li l-apparat huwa wieħed sensittiv u jkun irid jibqa' mal-uffiċjali waqt it-titjiriet. Ftit tal-jiem ilu nxtraw 6 tablets tal-aħħar teknoloġija u mamra apposta b'investiment ta' 250,000 euro li ġabu bosta benefiċċji kemm għall-uffiċjali kif ukoll għall-klijenti. Illum għandek apparat li jiżem biss 4 kilos u ovvjament huwa aktar effiċjenti, huwa aktar sigur. Fih l-aħħar teknoloġija, ġifieri huwa mammar bil-aħħar teknoloġija possibbli. U aħna wkoll ovvjament dal-apparat jiswa ħafna wkoll għaliex hemm elementi ta' sigurtà. Fil-ġimgħat li ġejjin il-Konsulat Malti fir-Renju Unit se jkun qed jagħmel aktar żjarat segwiti minn dawk fl-Awstralja u l-Kanada, filwaqt li fl-Amerika għadhom qed jiġu ffinalizzati l-aħħar dettalji ta' meta se jsiru dawn it-tip ta' żjarat.